L-għaqda Studenti Demokristjani Maltin l-SDM mhux ser tikkontesta l-elezzjoni annwali tal-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College għall-ewwel darba kemm ilhom isiru dawn l-elezzjonijiet. L-elezzjoni se ssir bħallum ġimgħa. Dan l-iżvilupp jikkonferma l-problemi li qed taffaċċja din l-għaqda studenteska magħrufa għall-affiljazzjoni li għandha mal-Partit Nazzjonalista. Fost l-oħrajn, l-SDM ilha ma tirbaħ elezzjoni fil-Junior College mill-2015. Minn dakinhar il-hawn kienet l-għaqda studenteska PALS li rebħet kull elezzjoni. Fl-elezzjoni tas-sena l-oħra, il-PALS rebħet bl-akbar distank li qatt kien hemm ta' 500 vot f'elezzjoni li fiha jivvotaw madwar 2000 student tal-Junior College. Għall-elezzjoni ta' din is-sena, l-għaqda PALS ħabret it-tmien kandidati tagħha waqt kampanja bit-tema More to Achieve. It-tim tal-PALS ser ikun immexxi minn Jake Muscat li ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni għal kariga ta' President. Bsara Kakija, Jamie Gallia, Jaella Bela, Kyle Kakija, Maria Kate Abdilla, Aiden Falzon u Michela Mormina jaħdmu fil-qrib tiegħu. Fl-assenza tal-kandidati tal-SDM, il-kandidati tal-PALS mistennija illi jitilgħu b'mod awtomatiku f'kull kariga għal dik ta' President. Dan għaliex għal din il-kariga kien hemm sottomissjoni oħra minn kandidat indipendenti. Intant, il-PALS ħabbret li 7 minn 8 kandidati tagħha ġew eletti fl-Eżekuttiv tal-Kunsill Studenti Junior College wara li l-SDM ma kontestax l-elezzjoni għall-ewwel darba kemm ilhom isiru dawn l-elezzjonijiet annwali. L-għaqda PALS qalet li din id-deċiżjoni tal-SDM hija diżappunt kbir għar-rappreżentanza tal-istudenti. Meta wieħed iqis li l-elezzjonijiet tal-KSJC huma magħrufin li jkollhom partiċipazzjoni għolja ħafna meta mqabbel mal-istituzzjonijiet edukattivi oħrajn. Il-PALS appellat lill-istudenti biex minkejja t-tentattiv tal-SDM biex ixekkel ir-rappreżentanza tal-istudenti fil-Junior College isemmaw leħinhom u bħallum ġimgħa jivvutaw għal kandidati tal-għażla tagħhom.